Trakka jew metro, Clifton Grima jew Ian Borch. Wara li d-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina żvela kif l-istudju li kkommissjona l-Gvern dwar il-proġett tal-metro jindika li d-depot ta' din is-sistema tat trasport huwa propost li jsir preċiżament fil-post fejn il-Gvern qal li se jagħmel it-trakka tal-motorsport għamu ħafna mistoqsijiet. U ħafna qed jistaqsu kif wara li xarilu l-Gvern daq it-trombi kollha biex iħabbar li wara 8 snin kien se jibni trakka li kien wieħed ġimgħa ilu mbagħad ħabbar il-proġett tal-metro se juża eżatt l-istess spazju ta' min se tgħaddi tas-Segretarju Parlamentari għall-Isport jew tal-Ministru tal-Infrastruttura u Trasport. Clifton Grima biex ma jidher xikraħ wara l-wegħda li jagħmel baqa' jinsisti li dik iż-żona hija esklusivament ta' trakka u qal li dak tal-metro huwa biss studju u m'hemm xejn konkret. Li nista' ngħid huwa li l-trakka tal-Karozza Ġaħal Farġu timħabbra l-art hija identifikata dak l-istudju sar b'mod indipendenti mill-Gvern. Jiġifieri huwa miftuħ għal diskussjoni u allura wieħed jista' jiddiskuti dwar lokazzjonijiet u postijiet varji li wieħed jista' jagħmel da d-depot li tagħmel referenza għalih inti. Iżda l-Gvern għamel kampanja sħiħa b'dan l-istudju li huwa biss studju bħala parti mill-propaganda fuq sistema ta' trasport li meta kienet proposta oriġinarjament mill-Partit Nazzjonalista snin qabel ma ħolhom biha l-Partit Laburista tant kienu ddieħqu biha. Issa wieħed irid jara liema waħda mill-wedjiet hija bla bażi jekk hux dik ta' trakka għad-dilettanti tal-motorsport jew dik li ssir il-metro bid-depot f'Ħalfar.